Mark Camilleri, għandi pjaċir li jitkellem miegħek hawnhekk kif qed jiġi varat il-rumanz il-ġdid tiegħek Alias li huwa ir-raba rumanz għalkemm kien hemm kitbiet oħrajn tal-karattru prinċipali li hemm f'dawn il-kodba tiegħek huwa r-raba rumanz fis-serje tal-Ispettur Gallo, u x'vek? Ekku, eżatt. Grazzi Colin, kuntent li qed nagħmel di l-istemijak jew daw raba romanz fis-sensiela Gallo, fis-sensiela eżin bħala romanzi, standalone, right, u naħseb issa ilu mill-2010 li ħartew darba Gallo ġbirilu 11 sena fil-vjaġġ miegħi Gallo, tista' tgħid. Kien hemm referenza, kien hemm novella, short story fil-ktieb 45 tal-Merlin u għandek ukoll blog miktub mill-karattru Viktor Gallo, eżatt, l-istorja fil-45 ħarġet fl-2009 u l-oħrajn dejthom b'wieħed ieħor xi 2014, 15 dak hemmhekk. Ma tikteb xi kultant taf inti, ikollok kaptit tikteb ikollok kaptit ma tiktibx. Waħda minn dawk iż-żewġ affarijiet. Viktor Gallo huwa spettur tal-Pulizija Maltija, missieru kien Taljan, ummu Maltija, għandu jiġifieri bosta affarijiet tajbin u affarijiet forsi jinqas tajbin li nassoċjaw ħafna wkoll ma' spetturi tal-Pulizija, investigaturi li naraw f'serje televiżivi. Xi tgħidli, pereżempju, relazzjonijiet isibhom diffiċli, jixrob ukoll xi ftit. Ekku, inti ovvjament għandek il-fatt illi ħanuża l-espressjoni eżatta tajba il-fatt li huwa letteralment workaholic, u xogħol iħodlu ħafna ħin, il-fatt illi kull investigazzjoni hija xi ħaġa illi hija intensa ħafna, allura ovvjament bil-fors meta jkollok bniedem li jidħol b'mod intens fix-xogħol tiegħu, ħajbatu relazzjonijiet l-oħra. Issa kum relazzjoni ma' movimenti, relazzjonijiet tiegħu ma' tfal, relazzjonijiet tiegħu ma' ġenituri, b'xi mod kulħadd ħajbati minna. Ovvjament, il-vizzi huma kollha f'kull forma tagħna huma dejjem escapism, jiġi forma ta' escapism, jekk inti x'ħadd pejb, inti x'ħadd ixrob, inti x'ħadd tilab, whatever. Dik huma kollha forma ta' escapism. U ovvjament bniedem dejjem jaħrab fihom mhux hemmhekk isib isu wens, isib komfort fihom. Tassew, però dan huwa il-fatt li inti tibni l-karattru ta' dan Viktor Gallo huwa uman ħafna, jiffaċċja ħafna sitwazzjonijiet makabri, ovvjament bħala pulizija jinvestiga delitti, jinvestiga qtil, u għalhekk inti bil-kitbiet tiegħek tipprova toħroġ dawn l-elementi umani li jogħġbuni ħafna meta naqra il-kodba tiegħek. Insemmu s-sensiela, s'issa ġifieri l-ewwel ktieb 2010 prima faċe. Eżatt, sew. U mbagħad fl-2013 Volens. 2016 Nex, NEX, u mbagħad issa fl-2021 Alias. Ekku. Dawn it-titli l-għonet kollha bil-Latin. Tgħidilna xi ħaġa dwar dan hemm isu sensiela, ishom ikomplu marbutin. L-ewwel nisprosi tal-pronunciation tal-kodba. Rajt kieku taf kemm darba kuntat jafġuhom, ġifieri qed intik proset. Eżatt. Għaliex jien dejjem sibta diffiċli jew dejjem sibta ma tantx joqgħod il-fatt li fil-Malti biex toħroġ titlu fejn jidħol il-ġenru polizjeska naqa' diffiċli. Ħadd tagħmel il-każ innaf tad-delitt u fejn hu. Ma nafx daqshekk jappella bħalma nsaqbad kelma li hija Latin diġà minnu nnisu għal-lingwa intriganti li xi tisma' t-titlu da xi jfisser. Menti bla ma trid l-fatt li t-titlu qed tgħidlu xi jfisser, bniedem qed qabdu kurs da ħajskopri iktar. Ovvjament, spalku ħaġa jista' jkun li għandha dnaqa' jesek kienet taqta' miżewġ naħat għaliex forsi qed jkun jaqta' qalbu xi jaraħ titlu bit-Latin jaħsbu b'xi lingwa oħra bil-Malti. Però rabta hija għaliex il-Latin huwa ħafna użat fit-termini legali fejn jidħol ovvjament il-liġi kriminali. Għamel il-liġi kriminali, mal-kriminalità, mal-fatt li għandek delitt tara waħda tmur mal-oħra. Ma kemm jista' jkun nipprova nagħżel titli li mhumiex daqshekk forsi ovvji. Inti għal riċerka biex tikteb dawn il-kodba fil-fatt
titkellem ħafna ma' pulizija, nies tal-forensika, jinnaf avukati, ġifieri tagħmel riċerka u Le bil-fors, ovvjament, għaliex m'iniex espert fis-suġġett, ċoħe l-verina m'iniex pulizija, m'iniex tabib, m'iniex patologu, m'iniex avukat, dabda waħda minn dawn. Gara jien ovvjament biex tikteb fuq karattru li huwa wieħed minn dawn, bil-fors irid tagħmlu tan-nies li huma jafu suġġett. Ġifieri jekk jien nitkellem fuq investigazzjoni fuq il-post ta' delitt, jaqgħad ma kont. Għal nitkellem ma' nies li mod jippruvaw jirkreaw dik l-atmosfera li kien dak il-proċedura eżatt kif suppost isir. Mela, jiena smajt bl-Ispettur Gallo ħabba Jessica għax qalt li l-rumanzi huma vera tajbin, allura kelli naqrahom jien ukoll. U l-Ispettur jiena narah bħala karattru intriganti u kolorit. Daw is-serje ta' kodba huma it's quite refreshing fil-letteratura Maltija li tara l-ġeneru ta' crime għax naħseb li kien nieqes ħafna f'dan l-aħħar snin ġifieri huwa detective li tista' tirrelata miegħu bħalma għandek pereżempju fil-letteratura Taljana l-Mont tal-Bano, fil-letteratura Ingliża għandek dak id-detective għaw Sherlock Holmes. Mark, rigward Alias, mela ħan nidħol daqsxejn dwar il-ktib l-aktar ktib riċenti, għadu kemm ġi qed jiġi insomma varat, hemm ħafna interess anke fuq Facebook, ġifieri jidher li bnejt tipo ta' fan base. Ekku, dik hekk kelma sotta naħseb il-fatt, dik hekk kelli diskussjoni ma' ħabib tiegħi li beda jgħid li inti naħseb wieħed mill-ftit jekk mhux l-uniku awtur li ħloqt fan base fis-sens marbuta ma' karattru. Għax minn awturi oħra jkollu differenti għandhom ċertu fan base marbuta mal-awtur X, Y, and Z, right? Jiena għandi fan base marbuta mal-karattru. Li tanti għamilna illi anke ħbib tiegħi stess, iktar ċikultant fakka jgħoddu li Camilleri, jgħoddu li Gallo li jgħoddu li Camilleri. Għax tant sirt assoċjat mal-karattru illi bla ma trid imbagħad. Ibija ħaġa sabiħa li għandna karattru bħal bil-Malti li qed joħloq dan interess u fan base bħalma għandhom jinnaf Poirot jew Sherlock Holmes jew Inspector Morse jew Inspector Colombo madwar id-dinja. U kredit lilu għax ovvjament bħala karattru bil-forsi kien appealing biżejjed biex laqat in-nies u jisaqsu għalih għax fil-verità u dinja ironija oħra, meta ħiereġ Gallo mhux meta ħiereġ tiegħek. Qatt ma jisaqsu meta ħiereġ tiegħek, meta ħiereġ Gallo, rajt ġifieri dik hija xi ħaġa ovvjament. Ġifieri u xi ħaġa sabiħa lik illi pereżempju l-idoli tiegħek ġieli intervistajtek qabel u semmejt Mark Camilleri li ħallina sentejn ilu il-karattru tiegħu Mont tal-Bano, Ian Rankin, Skoċċiż li kien ħoloq l-Inspector Rebus. L-Inspector Rebus. U għandhom il-following tagħhom. Issa inti ukoll għandek Ispettur li ħloqtu inti u għandhom. Kif laqtitek il-mewta ta' Camilleri, by the way? In a way, meta jasal dik li tam, ċikultant tistennija, ma tkunx trida, ma tistennija. Ma fis-sin xorta taħsdek għaliex il-fatt illi inti issa taf il tal-awtur li by the way ħafna nies ma jafux, beda jikteb tard ħafna, fi-żmien li Mont tal-Bano beda jiktebhom meta ħareġ meta qabel 60 sena u beda jiktebhom għaliex olitlu l-kera tal-appartament tiegħu f'Ruma u kien ħajsfrattawh minn hemm. U tipo, u kien jikteb ħafna romanzi storiċi ma kien jgħid il-polizjeski jibjaw iktar. U minn hemm beda, ġifieri fl-istess kien ovvjament ħolqet il-kurzità il-fatt illi l-aħħar romanz tiegħu kien ħajħorġ wara mewtu. Il-fatt li mhux se tara iktar Mont tal-Bano fuq it-television, dak huma affarijiet kollha jaffettwaw. Meta jkollok istituzzjoni monument bħal dak. Bdejt naqra s-sensiela Gallo b'kurzità kbira. Peress li din kienet l-ewwel sensiela tiegħi f'dan il-ġeneru. Sensiela li tħallik fuq ix-xwieq sal-aħħar u li dejjem offrit element ta' sorpriża. Meta kien ħarġ l-ewwel ktieb kont għadni ngħix f'Ingilterra, niftakar. Kien ġobni ħafna x'kellu stil mexxej u fl-istess ħin dialogi realistiċi anki kultant ftit vulgari. U kienet oġbitni għax l-lingwa Maltija ma kontx nismaħħa mitkellma daqstant. Allura kienet sabiħ li tista' taqra xi ħaġa ta' dak it-tip. Bad bqajt insegwi, naqra kull ktieb għaliex sibt li Camilleri żviluppa l-karattru tal-Ispettur Gallo b'mod li ġalek trid taqra l-ktieb li jmiss u b'saħħatek
bqajt naqra wkoll ħafna żjed bil-Malti. Delitt makabru ta' missier ta' familja, suwiċidju għall-rrida ta' tfajla, ejbin misterjus ta' polizzjott, 3 każijiet strambi l-ebda rabta bejnietom, sigriti, intriċċi, misteri. Għall-Ispettur Viktor Gallo maħkum il-konsekwenzi tal-investigazzjonijiet tal-imodi l-istħarriġ għal-verità jaf jikxef ħafna tweġibiet skondi. L-ewwel nett, fil-fatt dik hija ħaġa oħra hija sabiħa il-kontinwazzjoni fil-kodba tiegħek. L-Ispettur Gallo għandu ċertu mannerisms, għandu ċertu elementi tal-karattru tiegħu li dejjem jibqgħu l-istess u inti ġifieri semmihom. Però ma jfissirx li minn ma qarax l-ewwel 3 kodba ma jistax jaqra Alias, hux veru. Ekku, fil-fatt minkejja li għandek kontinwazzjoni fil-karattru, il-każijiet per se huma stand-alone, li każ għalih, bil-każ li kien hemm f'Nex mhux l-istess każ li hemm f'Alias, jiġifieri huma karattri li evolvu jew li għaddu minn ktieb għal ieħor. Ovvjament, jiena wieħed minn dawk li pereżempju meta qrajt ir-rebus qrajthom mhux wara xulxin. Vin l-ewwel wieħed, il-vien ma jibdek minn hekk x'għan għamel, mhux xorta saqraħhom tibha ma hemm differenza. Ovvjament ħadd itlef ċertu it-timeline ta' kif għaddu ċertu affarijiet ma kull każ huwa apparti li mhux se jtellef. Hawn nies li bdew Alias jmorru bil-maqlub. Eżatt. U hemm ukoll ċertu pereżempju karattri sekundarji li jidhru f'kull ktieb. Ekku, eżatt. L-assistent tiegħu bħal ħafna detectives. Ekku, eżattament. Għax Gallo prinċipali id-dinja ta' Gallo dawru ħafna karattri sekundarji bħal jew ħajjitna li fl-aħħar mill-aħħar huma importanti xorta waħda mbagħad. Dik mhux personali jew mhux fix-xogħol. Importanti kollha. L-ewwel kapitlu jibda mill-ewwel jinqatel raġel tal-familja. Għadu ġej minn ġirja fuq ir-rota u qabel jidħol id-dar il-karattru naħseb bil-lieder ġifieri milli qed naqra li huwa il-ħażin jew wieħed mill-ħżiena jaqbad u jisparalu sewwa jibda l-ħisa bieret ir-rumanz u jisparalu ġifieri fl-adba tal-bib hekk kif ħajidħol fil-garaxx. Li sa ċertu punt ksaħt ftit meta qrajthom dawk is-sentenzi għaliex dawn l-affarijiet ġraw verament f'pajjiżna f'dawn l-aħħar snin smajna ġifieri anka delitti f'garaxxijiet li smajna ġifieri mbagħad il-każ il-qorti kif qed jiżvolġi min inqabad min ma nqabadx. Hemm ċertu ispirazzjoni mill-verità, Mark? Dejjem bil-forsu. Bil-fors għaliex l-ewwel nies naħseb l-ebda awtur mu oriġinali 100%, Colin, at the end of the day. Però jiena dejjem kont affaxxinat u dejjem għamilt naħseb ċara. Dejjem kont affaxxinat mill-każijiet tal-imoddi. Issa ovvjament jirriflettux fil-mod kif isiru każ jew fil-post, għax mhux neċessarjament jispirak delitt mill-mod kif isir delitt, se jispirak delitt mill-mod fejn isir id-delitt. Jekk inti tagħmlu post fejn qabel kien delitt u ma tagħmel delitt inti, mhux neċessarjament huwa l-istess tip ta' delitt ma kien fil-verità, ma l-post huwa l-istess. Per eżempju, il-każ tal-garax, darba saħ bħal mosta simili ħafna li ġifieri. Jispirak fil-sens li tant jaqpa' miegħek ma' żmien. Tant iħalli impatt il-fatt li inti għandek persuna li litteralment qiegħed fuq l-adba ta' his safe haven id-dar. U li bniedem kapaċi inħkilu ħajtu meta qiegħed fuq l-adba ta' safe haven dik hija xi ħaġa li it's chilling fil-verità għaliex jagħtik il-kunċett li imkien sejf fil-verità. Għadġawa darek, sens kif nafu, kassa l-aslima ta' d-delitt ta' koppja il-dawn jek kassimi, inti għadġa darek minn tisej faħseb wara fuq l-għadba, darsa wara barra. Dak hija xi ħaġa li rrid wassal, ovvjament. Ovvjament hemm storja sħiħa wara jata, imma dak il-fatt li inti ġej għaljat, għax tant aħna mdorrijin, tant aħna creatures of habit, li għamu dejjem l-istess affarijiet. Ma nistgħu nirrealizzaw li minn dawk il-nies li għandhom għanijiet oħra, qed jistudjaw, qed nagħmluhom sempliċi l-ħaġa. Faċli. Ta' min isemmi li rumanzi Maltin dwar il-pulizija, dwar investigazzjonijiet kriminali, ftit li xejn kien hawn fl-istorja tal-kitba Maltija, kien hemm xi ħaġa fis-snin 70. Kien hemm Paolo Xwireb. Paolo Xwireb kiteb dwar xi spettur partikolari. Tarsi Sajdon.
xi ħaġa fis-50 imma ġifieri veri. Ma kien hemm xi żewġ novelli ta' Edin Saracina propju f'San Sammut sa fejn naf jiena. Jiġifieri fejn jidħol bħala romanzi polizjeski dawk naf li hawn. Jiġifieri settijiet ta' tliet romanzi. U biex inkun onest waħda mill-affarijiet illi wkoll kienet ta' motivazzjoni għal-fatt li kemm Pawlu Xwiereb u kemm il-preċedenti qablu ta' nidu il-metinni palissa Muscat Soppardi, Ivo Muscat Soppardi, għax il-moment ħarab li l-isem, kemm Ivo Muscat Soppardi, kemm Pawlu Xwiereb ħarġu tliet romanzi polizjeski. U l-fatt li kien għalhekk hemm motivazzjoni biex I go one step iktar. Viri sissa fl-istorja ta' romanzi polizjeski ħadd ma ħareġ jerma'. Għarajt li viri allora dik ovvjament fl-istess ħin l-eroq storiċi hemm qegħdin. Dik inti għandek il-Pawlu Xwiereb u Ivo Muscat Soppardi li kitbu qabli. U ma ninsewx li iktar kien Pawlu Xwiereb li kien iktar realista u fejn jidħol ir-romanz polizjesk iktar milli Ivo Muscat Soppardi li daħħal id-detective privati u iktar ambjentom Malta ma barra minn Malta iktar. Mentri Pawlu Xwiereb kien iktar soċi-realist. Dik it's a springboard. Għax ġem xi ħaġa, il-problema hija li bejn meta waqaf il Pawlu Xwiereb, sa meta ħarix prima faċli li f'wieħed li kien iktar detettiv komiku, ma kienx hemm vojt. U iktar ħaġa nsiba stramba l-fatt li ovvjament Malta ma waqafx ikonu delitti, u taqbad records ta' kien kien delitti. Kellna snin kellna 5 snin kellna 10 snin kellna iktar. F'sena. Issa qablu ma l-Iżlanda u di l-ikbar ironija, l-Iżlanda li għandha storja ta' romanzi polizjeski qawwija ikollhom delitt fis-sena. Delitt fis-sena wieħed. Minn aħna dak il-delitt ikollha u bejn il-71 u l-2010 ma kiteb xejn. U hija misteru li jiena insiba diffiċli biex għax ma tgħidx ma kellniex letteratura. Għarajt forsi għarajt kiteb xi ħaġa riflezzanti dak il-polizjesk, imma mhux il-ġenere polizjesk bħala romanz full-blown. Novelli iva, nittantaw nikbu novelli, sekux il-fat li għandek it-tul forsa li jkun jaqta' qalb persuna biex jikteb it-tul, ma nafx. Għaliex ovvjament inti polizjest mhux kemm tikbu, ix għandek ġikosopati għandek ħafna partijiet fuq il-mejdu tittaqadhom. Iktar faċli tgħidha milli tagħmilha, fil-verità. Inkitbu scripts għal serja televiżivi fejn kien hemm il-pulizija, l-heroes, jaqgħu imma aktar kienu bishom ibbażati jew ispirati minn serje televizivi internazzjonali u mbagħad nikkupjawhom hawn Malta. Ekku, eżatt. Ta' min isemmi però li l-ewwel tip tiegħek prima faċe u x'ver kien sar fuq televiżjoni lokali. Ekku. Mela, dak sar fuq televiżjoni lokali. Ekku, u issa ħajja ngħid illi ovvjament titik spinta. Ovvjament illum naħsibha differenti fuq kif ix-xogħol tiegħi għandu jkun fuq it-televiżjoni, ma dik naħseb każ apparti. Fis-sens veri hemm ċertu meta tibda trabbi ċertu esperjenza u konoxxenzi u affarijiet oħra, inti bdejt hemm ċertu limit kemm inti lest kif naqgħod tuża l-kelma non tipprostitwixxi xogħolok biex jidher fuq television. Dik hija kelma eżatta. Qed tifhem jiġifieri għalfejn biex toħroġ sensiela fuq television li tagħmel 26 episodju. Marja Santa. You're going to dilute il-product. Fehmti? Allura hemm ċertu affarijiet illi inħoss illi jiena m'għandi mhux minix kif taqbad tgħid flessibbli, għax jien flessibbli, imma hemm il-flessibilità għandha tasal ċertu punt. Għaliex ovvjament ma tistax taqbad tgħid, ora għamlu fuq television jkun xi jkun. Il-plots huma dejjem intriganti u komplessi u inti taqrem dejjem dan il-feeling ta' antiċipazzjoni kbira issa ħatiġri dik xi ħaġa l-ħin kollu li jibqa' miegħek sal-aħħar ta' kull ktieb. Ħanara nsibix f'dan ukoll. Sirt naf bil-prima faċli l-ewwel ktib ta' Mark bis-saħħa ta' ommi, kien dejjem tħeġġeġni biex naqra bil-Malti u dejjem tixtri li l-kodba li kienu ħarġu. Meta xtratu li kont qrajt fi ftit sigħat u niftakar kont kontattjajt il-Mark biex ngħidlu proset. Minn hemmhekk bqajt nifollowja x-xogħol ta' Mark u l-istorja ta' Gallo ovvjament, u issa wasalna raba ktieb irċevejtu l-bira. Mark, nerġa' mmur lura l-ewwel kapitlu. Mhux biss ġifieri jkun hemm deskrizzjoni u verament Malti sabiħ u ġifieri tieħu pjaċir taqrah, xena ġifieri li tkessħek, all right, qed jinqatel xi ħadd, barra d-dar tiegħu
fejn ħassu li xejn ma jista' li speċi huwa l-safe haven kif semmejt inti, però daħħaltna wkoll f'moħħ l-assassin. Aħna l-assassin għadna jitħanna f'moħħu ma nafux minnu u fl-aħħar jinkixef minnu lejn l-aħħar tal-ktieb. Li għamiltina kien il-fatt illi għandek jisa logħba b'ġewġ naħat. Il-fatt li għandek inti l-arreja sa ċertu punt jafu l-assassin minnu, ma jafux minnu, fil-verità, jafu il-psikoloġija tiegħu, jifmu l-psikoloġija tiegħu. Rajt ġviri, li xorta ħatamlom pass. Ekku, ħatamlom pass qudiem minn Gallo nifsu, vidik hija xi ħaġa hija logħba fejn inħobb ħafna, fejn inti għandek il-arreja li huma pass il qudiem mill-Ispettur Gallo. Però fis-seskin hija illużjoni li huma qegħdin pass qabel Gallo, ovvjament għaliex għandek ir-red headings għandek ħafna affarijiet oħra, ġifieri meta inti tiġbed it-tapit minn taħt saqajn in-nies, hemmhekk kistilhom ħafna ċertezzi li minn għalihom huma bnew waqt li qed jaqraw. U ma ovvjament jiġibhom impari ma' Gallo. U taf jiġu qabilhom Gallo mbagħad. Hija logħba li hum daqshekk faċli ta' ma jiena nħobb nużagħha, ġifieri jien meta xi ħadd jibgħat li jew jibgħat min jieħdu waħda minnhom skont l-aspett illi ma kienx qed jistenna minn kien li wetta qeddel, hemmhekk ifisser li t-tattika ħadmet fil-verità. Joġobni wkoll il-fatt li ddaħħal ħafna dettalji ta' triqat, postijiet, affarijiet li vera jeżistu, jinna f'ristoranti, affarijiet li veru il-paġna ssir ħajja fidejk, verament nista' nirrelata ma' fejn isir id-delitt u kif u il-memorji tal-assassin meta jiftakar xi ħaġa u il-familja Maltija kif taħdem u l-affarijiet li jingħadu. Verament għandek għajna d-dettall. Dik ovvjament għanna mela għaliex inħoss illi kitba ħatuħu iktar ħajja. U tu għaliex, per eżempju ċertu awturi polizjeski, ħanġamu lura l-mistoqsija tiegħek Colin Fitz, jiddeċidu li jagħmlu postijiet fittizzi. Issa per eżempju Tomon tal-Banna l hija vigata ma tiżistix fil-verità. Ivieri tista' tagħmelha, imma jiena naħseb li ċ-ċokon tagħna kieku kelli nagħmel dik il-linja kien taħdem kontra tiegħi. Camilleri Andrea kien xeta jippermetti jagħmelha għax għalija ferm ikbar minn Malta, jiena ma stajtx. Waqt li fil-verità wkoll anke l-fatt li arreja ħafna iktar faċli jirataw ma' fajt li huma veri, triq li hija vera, triq li forsi jgħixu huma fihom. Bħalma kelli, veri, għadha kemm tiskrivana taħdem magħna l-iskola għad li fejn għamilt wieħed mid-delitti, għad li kont trabbejt fih jiena triq, veri. Jiena persona per eżempju jiena dilettant tal-karozzi klassiċi, il-hobby tiegħi, il-passatemp. U inti il-karattru prinċipali tiegħek Victor Gallo issu karozza Ford Consul tal-1972, jidilli, 74, sorry. tal-74. Li għaw Malta ħafna dilettanti ta' daw il-karozzi li huma ġifieri l-mimmi tajnejhom. Nistaqsik għalfejn għażilt dik il-karozza partikolari. Għaliex naħseb l-ikbar ispirazzjoni naħseb kien ġejja mill-fatt u ovvjament tagħmlu uniku inti, ma nistax isaq karozza normali. Però naħseb wieħed mill-aktar karattri cool attrajt fuq il-ċinema kien il-karattru ta' Stallone f'Cobra. Ma niftakrux il-film Cobra kien jismi. Ejwa, meta kellu kien ikollu il-xejdula, il-sofarina f'ħalqu jidher li kienet tkun dik. Kellu karozza vera cool. L-attriċi kienet dik li żewġet Malta x'kien isibha Bridget Nielsen. U il-fatt li kellu karozza cool baqgħet stampata fija anke għax kieku jiena naf għamiltu li għandu Fiat Uno, Fiat Punto, whatever it is. Palma issa sħarab tal-kunjom. Il-karozza għandu karozza Consul ta' 74 pal-kunjom u Gallo jaqpaw standouts. U nisma jinsabawx maħi, das kem forsi. Anzi, ma tajtux karozza taljana, per il-semistiru taljan. Ma naħseb kienet tkun wis umbat naħseb, ma nafx. Bera dik qabel għaziltu kontu qottana ħafna karozzi u karozza Consul vera sibta cool pala laqta djera u naħseb għazbis għaddit il-migarigori ta' kux taljan Amerikana tipo din naraħ vera fija u daqsek umbat. Pero nistaw impoġġu li Victor Gallo fl-istess ġiviri inkwatru bħal Inspector Morse bil-Jaguar u
Kowġak bil-karozza kannella li kellu Starsky and Hutch. Joħorġu minn ġod bibien. Eżatt, ta' parsi undercover karozza li verament. Kienet vera stand-out. Issa, rigward il-kidbit l-oħra tiegħek, xtaqt imur lura ftit għall-2016 meta ħriġt Nex. Issa Nex, l-istorja hemm jitinvolvi l-qtil ta' ġurnalist popolari, ġara li ġara. Ftit wara ġara li ġara. I mean, ma doffi, rajt il-futur? Biex norbot ma li tejdi Volens, kont s-setti għaj delit l-aħrax, issa dak kien sar delit l-aħrax fl-1989. Imma ftit wara li kien ħareġ iktieb kien sar delit ieħor. Kien minn 1989 ma jsir delit hemm. Ġifieri li s-ġara b'Nex, naf, għamilt il-kummissarju riżenja kummissarju ftit wara. Volens, li s-sħadha kien ġara. Ġifieri tistema li jisni għandi xi konnessjoni ma' d-dinja kriminali, ma' verità. Inti anticipa, mhux nanticipa fis-sens jiena naħseb fuq affarijiet li jistgħu jiġru. Imma fil-verità huma konċidenzi vera strambi illi jiġu. Kultant sħabbi jaqbdu mi jgħidu li jekk nismok li ġejt arrestata taf ħafna affarijiet, ma naħduġ bi kbira. Però ta' ġurnalista, fil-sens, ironikament l-istorja, il-ġurnalista għazilta xovjan qed jifittex il-verità, kien figura skomdu, id-delit kif seħ. Fil-verità kien ispirat minn delit illi seħ fit-tmeninijiet Malta, li kien tal-accountant Lina Kawki, li kien sparixxa sabuħ il-buskettu mbagħad wara, żmien wara. Fil-verità dik kien l-ispirazzjoni. La kelli f'moħħ il-defni, ma kelli f'moħħ il-ħadd at the end of the day. U ma kombinazzjoniet li vera jiġru, hopefully dak li hemm Alias ma jiġrix għax problemi kbar ikollu xejn isma' Volens ġew, Nex ġew u ħejġu Alias ukoll simili. Uj. Nostradamus mill-mewt probabbli li qed jisma'w qed tidħol fil-competition now. Ma nafx. Ħaġa inkwetanti, ovvjament aħna konvinti li inti m'għandek l-ebda. Nispera li konvint, Colin. Nispera li konvint, ġalla, nispera li konvint. Konvint li m'għandek l-ebda konnessjoni mal-dinja kriminali li tkun taf x'ħajġ li qabel jiġri snin qabel. U lanqas li għandek xi clairvoyance li forsi tista' tbassar il-futur. Nixtieq li għandi. Ħabba l-Juventus tajjeb isma'. Qed tikter dwar ċerti affarijiet, sa ċertu punt tkun ispirat minn affarijiet li ġraw fil-passat u li qatt ma ġew solvuti. Dik l-omertà li teżisti f'pajjiż, u teżisti u nies bħal dafni kienu jaħdmu ħafna biex jikxfuha. U fil-fatt issa f'dawn l-aħħar snin qed nisimgħu affarijiet xokkanti fil-qorti u l-konnessjonijiet ta' nies u ġifieri mhux ħanqod nidħol f'dettalji, imma ġifieri fl-aħħar isna nisimgħu ċertu affarijiet li kien hemm bżonn li jingħadu għal ħafna snin f'pajjiżna ma ħadd ma kien isemmihom. Issa bdew joħorġu ċertu affarijiet xokkanti ta' minnu relatat ma' min u min jaħdem. Fil-fatti, intu żani kelma xokkanti, jien nifmek li tiżwa kelma xokkanti, għalija ma kienu fis-sens illi minħabba li l-insegwi ħafna delitti, eċetera, eċetera. U tara natura umana kif taħdem l-imġiba umana, jien lebda naħseb delitt fis-sens ta' tiegħi qatt tixxukjani fil-verità. Ġifieri innaf. Il-każ ta' Defni qablu, issa mhux qed iqabbel il-każ per se, għadu, imma id-delitti bil-karozzi bomba kienu jiġru, ma nafx kemm, il-karozzi bomba kienu jintużaw snin qabel bi snin, karozzi bomba jintużaw l-ewwel darba fi-snin design bħala karozzi bomba, l-ewwel darba fi-snin design jintużaw. Kien karozzi. Jiena ħafna bil-bombi wara l-bit. Eżatt, ġifieri ma nistax ngħid illi jinsu prissa barra, tant rajt minnhom dal-affarijiet fis-sens veri, tant rajt fuqhom, eċetera. Illi mhux kwistjoni, this second desensitization tal-biċċa tal-verjenti fl-aħħar mill-aħħar, imma tant rajt minnhom li l-ebda delitt oriġinali fih innifsu. Issa ovvjament xorta huwa xokkanti li tajjar ġurnalista li toqtob li hemm korsa ma' dejjem huwa xokkanti fih innifsu. Imma mhux xi ħaġa li jiena I'm totally surprised u mbagħad at the end għax il-bniedem jivvinta ħafna modi biex ma taħseb illi
forsi dawn l-affarijiet isiru aktar komuni, n-nies jekk qabel kellhom ċertu moralità u kienu joqogħdu pass lura milli jagħmlu ċertu pass. Illum qed nisimgħu ħafna każijiet anke ta' hitmen li jinġibu minn barra minn ċertu pajjiżi, mhux ħanoqgħod nidħol biex ma ninsamax forsi razzisti u hekk, imma qed nisimgħu ħafna każijiet, jiġifieri fejn nisu xejn mhu xejn. Fejn qabel forsi. Għaliex naħseb il-til tistama' kontradizzjoni ma mhijiex. Til sar hemm is-sofistikazzjoni tal-kriminalità. Tajjeb. Mela Mark Camilleri, awtur ta' Alias, ir-raba ktib fis-sensiela tal-Ispettur lokali, l-Ispettur Malti, għandu discendenza Taljana wkoll Viktor Gallo. Issa li jmiss qed ikun hemm 3-4 snin bejn kull wieħed. Mark, forsi li jmiss. Ma nafx. Issa forsi nuża il-ħiliet tiegħi ta' tbassir, forsi nkun naf, ma nafx ngħidlek. Forsi għadek nbassar qudiem ma nafx. Viktor Gallo. Nimmaġinaħ ħabib, persuna li tista' tkun kwalunkwe waħda niltaqgħu magħha fil-ħajja. Jinsab fil-kodba meta trid tkellmu tmur tfittxu u issa reġa' tfaċċa fir-raba rumanz. Jiena wkoll l-awtur ġieli jitkellimt miegħu personalment, naf li huwa fanatiku tal-Ispettur Montalbano, mis-serja ta' Mark Camilleri, naf ukoll li jħobb jaqra diversi kodba ġifieri jidħol il-kriminalità, ġifieri inkluż kodba skandinavi, ġifieri kont impressjonat ruħi kemm ir-riċerka tiegħu hija estensiva fi jidħol il-crime u fil-fatt taraw ukoll fil-ħiliet ta' stejjer forsi uniċi wkoll. Ġifieri anke niftakar violence kien hemm ċertu aspetti li forsi ħaddieħor kien għadu daħal fihom ma' Malta. Bażikament l-Ispettur Gallo nara bħala bniedem uniku fil-fatt, apparti li jżomm mal-Fjorentina ma tantx naqblu hemmhekk tajjeb. Nħoss li hu bniedem waħdu però mbagħad jidħol ix-xogħol huwa affissat naħseb għandu mill-affarijiet sbieħ naraw ukoll similaritajiet ma' Montalbano dak il-każ ukoll minn dak il-għad. Nawguralek Mark. U sellila l-Ispettur Gallo, u nispera li wara dal-video ma żidniex wieħed mill-kriminali jew xi wieħed mill-vittmi. Biex nikkonkludu, Mark Camilleri, Alias, inti personali ħassejt li forsi dan huwa l-aħjar romanz li qatt ktibt s'issa jew għandek ġifieri qiegħed tal-qalbek aktar mill-oħrajn? Le, da it-tfal tiegħek tħobbhom kollha, mhux hekk? Xi ħud forsi tħobbhom ħarir iktar. L-aħħar wieħed dejjem ħajkun jiena dejjem nħoss li dejjem nipprova kemm jista' jkun nirfina x-xogħol tiegħi u dejjem nħoss li l-aħħar wieħed li għamiltu aħjar minn taqablu għax naf hemm iktar esperjenza, hemm iktar idtjar, hemm iktar esperjenza qari, eċċetera. X'inhu l-messaġġ tiegħek lil min qed jaħseb tajt nixtieq dak ktib tajt naqbad u naqrah? Il-messaġġ tiegħi huwa illi tiftaħ il-bib tiegħek għad-dinja ta' Gallo, min nafteħdu del-baħar toqgħod fuq il-bejt taqra ħal-kwiet imkien u tara toġbok xi dinja ta' Gallo fl-aħħar mill-aħħar. Mhux se jidispjaċik naħseb fil-fema tiegħi. Jiena naqbel miegħek veru għax iżommok, assolutament. Wieħed minn dawk il-kotba illi qed tieħdu fejn il-baħar u taqrah over a weekend jew tieħdu xi weekend break, ġifieri u mal-pool jew hekk u jiena naqbel miegħek perfettament. U minnaħa ta' Viktor Gallo nnifsu għandna xi messaġġ? Xerdu l-kelma ta' Gallo. Il-kelma ta' Gallo tkun dejjem magħhom inkella biex nafuftem ma l-ġuża. Mark, ħadd pjaċir nitkellem miegħek. Anki ħafna u grazzi tal-opportunità. Lilek u l-Merlin Publishers u Chris. Tajjeb, awguri u good luck, nawguralek. Grazzi ħafna. Dan li ktibu oħrajn tal-futur.